Xarabank beda meta jiena mort għand is-CEO dak iż-żmien Albert Marshall biex ngħidlu li il-programm li kont qed nagħmel OK ta' tfal kien għajjieni u xtaqt li nieqaf dik l-iskeda. U kien qal li allura mhux se tagħmel xejn. Għetlu jien għandi idea li nagħmlu programm ta' diskussjoni bin-nies jitkellmu għalli mela go for it. Tħalt biex inneħħi programm ta' tfal OK u ħriġt b'Xarabank. Qabel beda Xarabank kena situazzjoni fejn f'kull programm kien ikollna l-esperti jitkellmu fisem in-nies. Xarabank sfida dik l-idea u beda jiġib in-nies jitkellmu dwar l-esperjenzi tagħhom u jiċċellinġjaw anke lill-esperti. Naturalment dik kienet qajmetà kbira dak iż-żmien. Terit nadda fil-kandlin, wiġi waqaf Ħofra fonda, patri bawxel iċ-ċensir. Eri ħareċ jitri barra salvu s-sikka t-sintorin. Wenzu waqaf bil-karozza, Silvio sarlu ħafna ħin. Xaraban, oeo, oeo, Xaraban. Xaraban. Niftakar l-ewwel Xarabank kien qajjema kbira. Għaliex dak iż-żmien qed nitkellmu 22 sen ilu, konna minna panel. Il-programm kien dwar il-familja. U fil-panel kien hemm persuna gay. Konna qed ngħidu li gay dak iż-żmien huwa familja. U naturalment kien qamqa kbira. U niftakar dikinhar ovvjament fl-ewwel programm konna introduċejna l-karattru ta' James Bondin mill-awtorità tax-xandir. Surat Soppardina James Bondin mill-awtorità tax-xandir kien qal. U n-nies ħasbu li vera u bdew jiktbu sewwa għamel l-awtorità batulhom l-awtorità tax-xandir sewwa għamlu sewwa ħasbu li vera. Misshom jibdew jibatuha f'kull programm. Konna nirranġaw ruħna, dik demokrazija. Sorry, ma mhux hawnhekk, issa bat. Mhux Xarabank hawnhekk. Hija Xarabank, ma. Rajt reklam ta' television ġej nista' darba television tal-kollu. Ħanajlek, hu paċenzja, imma hu paċenzja għal-ġimgħa toħra, se kollha mmorru għar-reklam. James Bondin, imqabbad mill-awtorità tax-xandir ukoll biex nimmonitorja tal-programm biex nara li qed joħroġ bilanċja. Aħna jew maħniex konna daħħalna l-ewwel darba is-satira fuq it-television. U f'Xarabank daħħalna is-satira mad-diskussjoni għall-ewwel darba. Imma insomma, għaddejjim da xogħol tal-Union għamilna anki innu, però ma qbilx miegħu għax sħabi qalu li għajja nagħmlu hekk kara ma nagħmlu xejn ġurnata sħiħa għatilhom li ma naqbilx jien għax jien it-tmien sigħat tiegħi tax-xogħol quddiemek Prim Ministru tiegħhom inqassamhom matul il-ġimgħa sigħa llum. Għaxar minuti għadu. Ġiġralek, ġan, eżek tittajt li xi ħaġa. Ejja, għanna konna t-netkalmu fuq il-mara, sawa? U melux il-mara ġet qalt li trini 80 euro. 80 euro? Għaddal 80 euro għax, xmani għala. Għalli ġerit namal beautitional. Beautician. Beautitional, man. Għalli rrit nidlak wiċċak bit-ċokolata. Għalli rrit nindilak bit-tajn. Għalli għamlu l-ġabal fuq dar, mbagħad mxi ċiniż jaqgħod jaffeċ fuq dar, man. Għadda. Naħseb li ħatta fil-fatt. Osgur! Diġ dubju li ħatta? Mux hekk Johnny, ħatta le? Ħatta la jgħana dak sa salmon, darling. Fej? Sa salmon, man. Ejja. Għadda la ħana zejrin, nifqo nixu bit-ċokolata, man. U xinin kunu għadda namnet fak ġottajn titqallab mal-ġebel. U jgħak tgargar man tajċ kam nimxu minn fuq għagħina. Għaw, Pep. Għadda titħaq Pep daqta mal-taħta. All right. Kollu s-sjaħ bibtijaj. Jena George, l-annej tal-mulej, deja minn huf, deja mad-dej. Biċijaw? Xatna għamlu għaw, edim pastazi, ġejna nara waħna la rukazi, Pep, għax wara x-xitwa
tiġi s-sajf. Fej kulħadd ikun tal-lajf. Però d-deċenza rridu nżommuha u mhux biċċa laħam naqbdu nikxfuha. U anka l-irġiel noqogħdu attenti. Mhux għal dawk li għandhom bżonn lenti, imma għal dawk illi jalla berikom u pakket kbir għadbu jislifhom. Qed ngħid għalik, żagħżugħ sajjar. Niftakrek fej marsa l-fon il-bajjar kemm tkessaħt bil-malja qasira. Morġibu kellek waħda kbira. Darba konna għaddejjin bi-program live u dak iż-żmien ma kienux ikellmuni dirett fuq dnejja, kienu jtellaw bord bajda hekk u jikdbu fuqha. U għadin għaddejjin u PJ tella li bomba. Għastra, sejrin tajjeb għala fil-program u jerġa' bomba, tajjeb, bomba. Baftaqa waħda nara is-soldati għaw il-nis tal-protezzjoni ċivili diħlin armati fis-sala, għandu najti fil-verità, kena teddida ta' bomba. U dak li jenet xena għamelat nejt il-nis li imma bad bej ninkwieta illi sen werru ħafna familjari li kienem tan-nis fis-sala. Allora t-tilom ħadif waqfa qasira, nkunu maħkom minn ftit ieħor. Fil-fatt, merġajni ġejna l-ura, ma komplix il-program waqaf. U meta kbirtu kiper il-talent jinsib li jekk imparla kun kontent biex il-talent no sa jena parir. Kelli nsib xi post ġewwa Xandir u tħall DJ u tħalt fl-aħbarijiet u hemmhekk żidt li ngħid il-merijiet u tħalt fl-isport u sirt kummentatur tal-klim fil-vojt hemmhekk sir professur u ngħid u ngħid u ngħid u nibqa' ngħid u ngħid u ngħid u ngħid u nibqa' ngħid u ngħid u ngħid u ngħid u nibqa' ngħid. U aħseb u ġib lil min jaħseb. Ejja. Xetta? Għed nġib il-min jaħseb. Ma tistax tiċċajta bħattijħor ek ma tkunx kapaċi tiċċajta bik innifsek. U aħna f'Xarabank, kemm aħna, kemm ħafna nies ta' ħadu sehem, jażlu li ċċajtaw bihom infushom. Jiena ġew nieħu lilek mendi bżewġi marti. U wedek. Pep, mendi martek mhux żewġek. Da kont fuq kruz, insomma, nixxala. U tamalti li rajt 500 euro fl-għad. U kienet da ximki ħaġa. U mixin fil-foyer, balli nisaddajjina jina rajta. U l-sabijiet ikon 4 sabi uħra, mi għettilom 500 euro fal-speċi tilom, mux ta' min erod dal ġaħat, nejdu għifiri. Fuq il-babur kullħat sabeni ma' taljani konna, kullħat timdanda bil-fox u għek. U jina, imma insomma. U minna mu minnem, mort fuq għajjien, għamilt wahda għek. U bżejt serek, tintanna marsaħal bantjarani. F'Xarabank kien nagħmel affarijiet bis-serjetà u affarijiet b'satira, ġifieri biċ-ċajt. U fil-bidu ma bdejtx nirrealizza li n-nies mhux dejjem qed jifhmu fejn hu s-satira u fejn is-serjetà u bdew jitgerfxuhom. Ġrat li pereżempju meta għamil dik ir-rokna fuq ir-Reġina. L-idea kienet illi nagħmlu satira b'kemm qed nagħtu importanza li Reġina ġejja u ħanirranġaw l-attoroq u affarijiet hekk. In-nies bdew jaħsbu li jien vera bis-serjetà kont qed ngħidhom dawk l-affarijiet li kont qed ngħid. U din nies hemmnuha u tgħid x'ma nqalax wara. Jekk ma jgħaddux ir-Reġina mit-toroq li rridu aħna nagħmlu hekk l-aħwa. Dakinhar li jkun hawn ir-Reġina niftehmu kollha flimkien u kulħadd joħroġ idur dawra bil-karozza. Noħorġu nduru dawra fil-vojt ma jimpurtax, bla sens induru x'imkien fit-toroq. Basta nwaħħlu l-Malta bit-traffic u nwaħħlu r-Reġina fit-traffic. Tinsewx, #Rotot-ta-Reġina. Nixtieq nista' niftaħar kemm għandi wieħed kbir, imma ma nistax minħabba l-awtorità tax-xandir. Kemm inħobb nagħmel is-sess fuq PBS. Kemm inħobb nagħmel is-sess fuq PBS. Imma mbagħad, u di forsi mhux ħafna nies jafu fuq, jibni dem serju ħafna wkoll hemm ħafna affarijiet li jinkwetawni li noħodhom b'serjetà kbira u f'Xarabank ukoll nipprova nagħmel ċert li ninvestigawhom u nħodhom bis-serjetà ħafna.
Investigajna rġiel jiċċettjaw ma' tifla ta' 13-il sena. L-irġiel kollha ridu li tibatilhom ir-ritratti tagħha. Għall-ewwel ritratti normali. Imma aktar ma jgħaddi l-ħin, aktar ma jiċċettjaw, ridu aktar ritratti. Ritratti tagħha bil-ħwejjeġ ta' taħt, ritratti tagħha bla ħwejjeġ, ritratti ta' sidra mikxuf u saħansitra ritratti tal-parti tagħha. Waqt li qed niċċettjaw konna kontinwament infakruhom li din għadha żgħira. Fil-fatt it-tifla ju tiċċettja kienet tgħidilhom affarijiet bħal ħammura x'ġew il-mami u d-dedi d-dar, jew inkella ħammura x'fadal il-homework x'nagħmel għall-iskola għal għada. Jew inkella sorry ma stajtx inkellmek il-bieraħ imma l-iskola ma jħallunix indaħlu l-mobile, u affarijiet bħal dawn biex infakruhom li din għadha tifla tal-iskola. Imma xejn minn dan ma kien iwaqqafhom. Bdew jibatu r-ritratti. Ritratti anke tal-parti tagħhom. Wieħed partikolari wara biss jumejn jiċċettjaw batilha minn fuq ix-xogħol u qalilha li jixtieq li jagħmlu video call. U ċemplilha minn ġol kamra tal-banju tax-xogħol u immasturba fuq video chat. U meta kien lest għalila li se jkollu jmur għaliex irid jimsaħ is-sink u jerġa' jidħol il-meeting. Ordnajna synthetic drug mill-internet. Ġal envelope għaw is-synthetic drug li ordnajna aħna. U rajna x'verament jiġri f'ċerti messaġġ parlors. First of all, how much is it? No, I said 15 euros. 50 euros. With happy ending? This happy ending. And what do you do? I mean... What do you mean? We mean the same. Yes, like full. You do full. And use protection. Protection, this protection, yes, of course. Jgħidulu li jista' jażel li ma tfajla jritu u ddaħlu fil-kamra fejn isiru l-happy endings. So on the table or on a bed you do it? The happy ending. Here, you have to put it with hair. Can I? Of course. Would you push the bottle? Yeah. Here. So on the table there? Yes, only one. Oh, okay. Understand? Not on a bed. No bed, this is massage. Can we skip to the happy ending because we don't actually really want this, the massage is like... Look, say, when you be ready... Can we skip to the happy ending part, not to the massage, we just... Investigajna l-isfruttament ta' prostituti barranin f'Malta. Għandkom, nisa? Nina ċert ta' xġi ħabib tijaj? Kellem jaw. Kinti ċert, xo għattalabum, kellem xie. Imma orrajt jek niġi ġifiri? Jaw, nkun jen. Ek impoġġi bil-qeda, tiġi mara? Tajda inti, xo għadda zaħira, ta' titkellem l-Inglis, impoġġi jena. What is the name? It's Franco. What can you do in 1 hour? 1 hour. 40 pounds. You are from Russia? From Ukraine. Aħna ridna niċċekkjaw naċċertaw li din it-tfajla li fil-fatt konna li kienet hemmhekk fil-fatt sirna nafu illi di fil-fatt illum telqet għalli ngħid telqet minn Malta. You are leaving after working in Malta for nearly 3 weeks. What was your experience here in Malta? I don't speak English. Maybe you recognize me. I am the guy Franco who came last Saturday at the hotel you are working with. Morna u rajna kif jgħixu n-nies fil-garaxxijiet. Jekk tiġu hawnhekk, dal qed taraw warajja huwa id-dar ta' din il-familja. Bħalissa tifla qiegħda l-iskola x'aħna ġejna fil-ħin ta' filgħodu,
U dini għad-desk fejn it-tifla tagħmel il-homework, kull meta tpinġi pereżempju, tpinġi djar. Jew nkella meta jitolbu fil-għaxija qabel jorqdu titlob għal dar. Għar minn hekk ikollhom jagħmlu l-bżonnijiet tagħhom ġol fliexken, imbagħad joħorġu barra every now and then u jarmuh barra. Investigajna l-fortune tellers u l-dawk li jgħidu li jagħmlu l-mamul. Il-fortune teller b'250 lira tkun tista' tagħmel magħmul biex lil min trid vendetta minnu jitkeċċa mix-xogħol. Jew inneħħi lilu mix-xogħol jew inneħħi lilha jekk tkun trid dejjem bil-permess tiegħek. Le mhux lilha. Il-żmien kollu li jilni fit-tim ta' Xarabank jiena dejjem niftakar li fil-laqat kull meta jqum is-suġġett tal-mediums u dawn li qarawlek ix-xorti Peppi dejjem jgħidilna jien dik kapaċi nagħmilha. Ħallu dik tant mhix vera li jien li ma nafx xejn kapaċi nagħmilha. U darba li kienet issa ftit xurilu għednilu għarret mela għamilha. Għalilna rajt irrid nagħmilha. Jiena li għamilt illi fil-ħodu l-ewwel għamilt riċerka, kon ili għaddejda xejn bil-riċerka fuq l-internet u allura dika kienet importanti biex nikteb dawn iż-żewġ pages, ktib żewġ pages, imma tidda taħseb illi Peppi għamilha propju partikolarment għalik. 95%, 98% hemm eżatt qiegħda. Eżatt. 100%. I would give it 100 because it's me. Meta daw kif edna kienu l-istess analiżi għal kulħadd preparati minn filgħodu għal nies tkun nafu minn huma. U dawk huma affarijiet dettaljati li ktibtilkom jiena. U eżatti, Eżatti. Eżatt. Imma inti mhux eżatt bħala. Le, imma eżatti għax aħna kollha ngħaddu mill-istess. Taqbel inti miegħi ma tistax temmen. Inti taqra tal-istess ħaġa. Kollha qrajtu l-istess ħaġa, l-istess dettall. Perfett. Ħaniqfu għal ftit żgħira meb u hemm għaliex ġara ġenu ġej. Qed tismani Tony. Urina fejn inti. U minn wara kienu tuk daqqa minn wara tiftakruha sewwa hux. Daqqa ara. Dem il-pjazza kollha dem. Jien ma naqbilx mal-kaċċax meta qegħdin imorru jisparaw alla safar. L-ewwel nett qegħdin inaqsu mill-natura. Daqqa waħda iż-żewġ saqajn ta' wara tas-siġġu jinfetħu. Għalli mit, għetlu mit, għetlu ġara jien. Għalli kien hemm xi ħadd tangrettina, għalli ma suppost joħxordi, ma tkellim xejn.